Il-katamaran il-ġdid Ragusa Express se jibda jopera bejn Malta u Ragusa fil-jiem li ġejjin. Skont ir-rapport fil-ġurnal sqanli La Sicilia fejn ingħati li issa kollox jinsab lest biex dan jagħmel l-ewwel vjaġġ tiegħu. Wara xi diffikultajiet fl-aħħar xhur, issa s-servizz il-ġdid li kien mistenni jibda fir-rebbija li għaddiet jidher li għandu kollox biex jibda jikkompeti fis-suq fil-ġar tal-passiġġieri u l-vetturi lejn Sqallija. Fl-aħħar jiem huwa nħabbar li l-binja f'Albertown fil-limiti tal-Marsa li kienet mitruqa għal żmien twil se tkun qed tintuża bħala l-bażi tal-operazzjonijiet ta' dan il-katamaran ġdid. Minn barra li se tkun qiegħda tintuża bħala terminal, il-binja li ngħatat il-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar se tospita wkoll klinika u parkeġġ għal madwar 58 vettura kif ukoll spazju għal waqfin temporanju fil-viċin. Il-proġett Ragusa Express beda f'Jannar tal-2023 mill-investitur lokali Paul Gauci. Il-bastiment ta' 51 metru se jkun qed iġorr madwar 430 passiġġier u 21 karozza jew mutur, waqt li l-vjaġġi tiegħu jieħdu madwar siegħa u 45 minuta biex jaqsam mill-port il-kbir għal Marina di Ragusa ftit il-bogħod minn Pozzallo fin-nofsinhar ta' Sqallija.